int jiena lilek irid tħossok responsabbli li allura anke inti tagħmel il-parti tiegħek. U rrid ukoll tħossok komdu li tiġi ħdejna, tiġi tiltaqa' magħna, aħna niġu anke nkellmuk, natuk l-ispazju biex tħossok komdu tagħmel din il-bidla flimkien mal-Partit Nazzjonalista, flimkien miegħi. U allura għalhekk is-sejħa mhijiex għall-Laburisti u għan-Nazzjonalisti biss, imma l-Malti u l-Awċin kollha, għaliex dak kollu li aħna nistgħu nagħmlu fl-aħħar mill-aħħar ħajkun ta' benefiċċju għall-Maltin u l-Awċin kollha u għall-pajjiżna. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek matul intervista li saritlu fil-lokalità tal-Gargur il-ħadd filgħodu fejn insista li aħna l-koll għandna obbligu lejn pajjiżna u lejn il-ġenerazzjonijiet futuri. Dan fil-waqt li saħaq il-Gvern ġdid Nazzjonalista ikun garanzija ta' għalfejn jirrigwarda flus il-poplu Malti u Awċi u mhux ta' ħela u sparpaljar għal gwadan tal-klikka f'Kastilja bdejn tal-pajjiż li bħalissa huwa ekwivalenti għal 16,000 euro ras għal ras. Ma jfissirx illi jiena mhux se jkun hemm tenders, mhux se jkun anzi se jkun hemm iktar tenders tal-Gvern għaliex id-directors li llum miljuni qegħdin orbu f'but wieħed. Meta jkun hemm jien fil-Gvern bil-fiduċja tal-poplu, se nkun qed nara li dawk joħorġu b'tender u kull min jixtieq jittender għalihom u kapaċi jittender għalihom. Bernard Grek insista wkoll dwar il-valur ta' delizzji fil-pajjiż fejn qal li kulħadd għandu dritt jesprimi u jgawdi l-passatempi tiegħu. U insista dwar l-importanza li nħarsu lejn il-bniedem b'mod sħiħ fil-waqt li saħaq li l-bniedem mhux biss xogħol u flus iżda hemm bżonn li jgawdi wkoll dak li jieħu pjaċir jagħmel. Hemm min iħobb imur bir-rota, hemm min iħobb imur jikkaċċja, hemm min iħobb imur jistat. Kulħadd għandu delizzji differenti tiegħu. U rridu naslu biex nifmu li kulħadd għandu d-delizzji tiegħu sakemm kulħadd jimxi b'mod legali għalija id-delizzji kollha huma ta' importanza għal bniedem. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li l-bidla li rridu nagħmlu m'għandix issir biss mill-politiċi iżda flimkien ma' kull min għandu għal qalbu lil pajjiżu u saq illi jekk hemm partit li għandu l-kredenzjali fl-ambjent dan huwa l-Partit Nazzjonalista. Bernard Grek sostna li l-progress ma jistax isir għaskapitu taż-żgħir fil-waqt li insista li l-pajjiż għandu bżonn jerġa' jikseb il-fiduċja internazzjonali wara li spiċċa fuq il-grey list. U l-poplu għandu din l-għażla qudiemu li jażel jibqax bil-kontinwità tal-affarijiet kif sejrin fejn aħna kellna sfortunatament dar riżultat diżastruż għal pajjiżna jew nażlux li ndawru l-paġna ġdida, nibatu messaġġ internazzjonali li aħna pajjiżna huwa ħafna ħjar minn hekk. Matul l-intervista semma wkoll kif Gvern ġdid Nazzjonalista se jistinka sabiex isaħħaħ lill-MCSD u fih ikun jinkludi aktar professjonisti u setturi differenti tas-soċjetà. Fil-waqt li tkellem dwar is-settur tal-edukazzjoni fejn insista il-Gvern imexxi minnu jkompli jtejjeb il-kundizzjonijiet u l-pagi tal-għalliema fl-iskejjel u għastqar li fil-waqt li rridu nagħtu l-aqwa edukazzjoni lil uliedna rridu nistmaw kif xieraq lill-għalliema sabiex din il-professjoni tiġbed aktar żgħażagħ leha. Jiena rrid li kull wieħed, kull waħda minna rrid li kull edukatur jħossu li jista' jkompli jiżviluppa, jista' jkompli jistinka, jista' jkompli jagħti l-aħjar biex it-tfal tagħna ovvjament ikollhom edukazzjoni aħjar. Imma anke huma jħossu li jistgħu javvanzaw. U fakkar kif f'din is-sena kemm ilu jmexxi l-Partit Nazzjonalista saru tibdiliet kbar biex il-partit ikompli jissaħħaħ dan flimkien ma' proċess qawwi ta' tiġdid fl-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. Ġeddidna partit illum għandna partit imġedded b'uffiċjali li qegħdin jaħdmu b'enerġija kbira, ħafna minnhom qegħdin preżenti hawnhekk u allura anke wkoll qegħdin jagħtu nifs ġdid lil dan il-partit. Ġeddidna wkoll diversi strutturi tal-partit u allura qegħdin naħdmu kuljum anki biex naraw li nagħtu l-aħjar politika. Intant il-ħadd li ġej, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza maratona ġbir ta' fondi biex il-partit ikun jista' jkompli wassal b'mod b'saħħtu il-messaġġ tiegħu għand in-nies.